ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Kultant l-ismijiet tal-personaġġi storiċi u tal-karatteri tal-ħrejjef jidħlu fl-idjomi tagħna. Meta xi ħadd ifarfar ir-responsabbiltà tiegħu fuq ħadd ieħor, ngħidu ħasel idejh bħal Pilatu. Meta xi ħadd ikun b'saħħtu ħafna, ngħidu jiflaħ daq Sansun. Meta xi ħadd jagħmel ħafna praspar u bużullotti, ngħidulu ġaħan jew Mastru Gerfex. U meta xi ħadd jindaħal fejn ma jasawx, ngħidulu ċensu żatat. Min kien dan ċensu żatat? Din ta' ċensu żatat x'aktar ġbdiet minn ħrafa mill-kodba ġabra ta' ward ta' E.B. Vella li kienu damu snin twal jintużaw fl-iskejjel. Mela trid nisimgħu l-ħrafa ħalli naqtaw il-kurżità min kien u x'għamel dan ċensu żatat. Imħatra ħadd ma jaqbeż dak iċ-ċent, qal Pawlu li tfal kbar sħabu ħadd ma tħajjar jipprova, iżda ċensu żatat qasir u ma tnazz. Ma kienx sejjer ma jurix ruħu bħas-soltu, dejjem hekk kien. Jien naqbżu, qal bleħenoli. Resqet Marija, tifla bil-għaqal li kienet qrib tisma' u qaltlu ċens, mhux għax irrid nindaħal, imminti qasir u tqil biex taqbeż ċent bħal dak. ċensu iktar rid joħroġ ta' raġel minn qabel u staqsa min sejjer jibda? Kollox sewwa, nibda jiena, wieġeb Pawlu. 1, 2, 3 u qabeż qisu gidi daqskemm kien ħafif. Issa kien imissu ċensu. Dan neħħal ġlekk, xeħet il-beritta f'ġemp, xejjer ftit rasu bħalli kieku araw neħej u lesta biex jaqbeż. 1, 2, 3, bum, ħabazzi u maċċint u xkana wiċċu fl-art. Korra sewwa u dam ħafna marit fuq dik il-waqa u ħadd ma qallu miskin għax kien żatat u ħaqqu kull ma ġralu. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.